Jiena edha mbagħad bit-tendin palissa u ma tantx li nimxi u kont immur nimxi ħafna. U għalli biex inserraħa u nagħmel exercises u nisriħilha ma tantx nimxi. Dak nista' nagħmel iżjed. Prosit, mela, again. Għax tiġbar ħin kollu bil-qiegħda. Żgur. Għandek raġun. Mela. Okay, thank you. Thank you, ismana minn fuq television. Thank you. Affarijiet li normalment huma ġenerali. Min ma jistax jimxi jista' jkunsidra jmur jom. Tajjeb. Again, meta jkun hemm injuries u ġieħ partikolari la jien nitkellmu fizjoterapista. Tajjeb ġri dik tajjeb narawha. Imma normalment, sa again, għax ma semmetlix it-tendin fejn qiegħed, però normalment jekk pereżempju ma nistax nimxi fuq saqajja qed nassumi li t-tendins allura huwa fil-lower body, jista' bniedem jikkonsidra li jmur jom. Forsi l-Achilles jew. Jista' jkun tajjeb. Law huwa weightless exercise, ġifieri safe żgur. Normalment, però aħna li ma nafux is-senjura, minn aħna tkellem daqsxejn ma' fizjoterapista għax hu jista' jgwi dak l-aħjar. U di nixtieq insemmiha. It-tob ovvjament iridulna ħafna ġid, però f'każ ta' injuries u ġieħ nagħti l-parir dak li jkun jagħmel appuntament ma' fizjoterapista. Għax tabib kultant ma ntieħx tort fil-5 minuti li jarak, ma tantx jistanka ikun jaf l-istorja tiegħek ta' minn fejn ġid dik l-injury x'l-aħjar tagħmel. Fizjoterapista jistanka jibqa' jsegwik biex tagħmel ċertu eżerċizzi, tagħmel dik rehabilitation. Tajjeb, għax ma tort il-ħadd ikun hemm ħafna professjonijiet illi jgħidulek isma' pereżempju mur imxi biss tagħmel xek ħalli żgur ma tirriskjax, imma dak hemm għandhom ġobozza. Ġifieri number 1 mhux ideali u number 2 dak li jkun ħajiddejja. Allura fiżjoterapista f'dal aspett ikun jista' jgħinha ħafna. U jekk l-inġeri tagħha hija f'saqajja, aw fuq xorta tista' tagħmel eżerċizzi biex tiċċaqlaq. Proset. Jiġifieri. Fejn t-tendin. Ma qed nassumu aħna li fis-saqajja għax iddejqet illi ma. Għax qalet li ma tistax timxi. Eżatt.